Xorti tajba f'Malta sissa qatt hawn l-ebda każ konfermat ta' coronavirus. Aħna bħalissa qegħdin f'sitwazzjoni li m'għandna l-ebda każ. U m'għandna l-ebda każ għaliex aħna qegħdin sa issa nagħmlu sorveljanza tagħna f'diversi fronti. Dan ħareġ minn konferenza stampa indirizzata minn Supretendent tas-Saħħa Pubblika Prof. Charmaine Gauci u Dr. Chris Barbara li huwa l-clinical chairperson f'dak li għandu x'jaqsam studju testijiet xjentifiċi. Sallum il-ġurnata għamilna 56 swabs fuq nies li kienu qegħdin fil-case definition. Kien spjegati li 80% ta' dawn kleti kollhom dan il-virus qed ifiqu mingħajr il-bżonn li jiddaħlu l-isptar, iżda f'Malta jekk ikun hawn każ konfermat se jittieħed faċilità li sissa d-Dipartiment tas-Saħħa qed iżomm sigriet. Prof. Gauci tkellmet ukoll dwar is-self-quarantine u li din tibqa' rakkomandata għal kull minn ġej minn pajjiżi fejn hemm trasmissjoni qawwija, iżda kien spjegati li ma tistax tinforza persuni jibqgħu id-dar. F'din il-laqgħa ħareġ ukoll iż-żewġ vjaġġi li jaslu Malta mill-Italja kuljum mhux ser jiġu imħassra fuq rakkomandazzjoni tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa. Fatt interessanti dwar il-COVID-19 u li l-virus jinferex inqas fis-sħana u allura dinja aħbar tajba għall-klima ta' Malta.